Il-kap nazzjonalista Bernard Grech qed jibqa' jiddefendi l Jason Azzopardi li One News vela li dan ma kienx iddikjara dħul tiegħu għal fini taħlas ta' taxxa. Quddiem anke l-fatt li għall-2017 Jason Azzopardi kien ma ddikjara li qala xejn mill-professjoni legali anki jekk hu magħruf li għandu klijentela tajba, Bernard Grech jipprova jaħbi dan il-fatt. F'intervista mxandra fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech kien mistoqsi dwar il-fatt li hu qed jibqa' joħroġ on u għal deputat li anki hu stess ammetta li kien iddikjara fals. Dan għaliex wara li nqabad li qal li ma qala xejn mill-professjoni ta' avukat matul l-2017 mar jiġri jbiddel il-formola tat-taxxa l-għada li żvelajna dan. Fil-fatt fil-formola ġdida li mela issa Jason Azzopardi qal li qala xi ħaġa mill-professjoni legali iżda skont Bernard Grech u ma jimxix briga differenti. Pero ma tħoss li l-Partit Nazzjonalista titlef il-kredibilità fil-governanza meta jagħmel kejl għal naħa u kejl ieħor għal naħa l-oħra. Il-kap nazzjonalista mill-bidu saħa li hu m'għandux jieħu azzjoni fil-konfront ta' Jason Azzopardi. Samuel Lucas minn One. Samuel għajli Samuel. Bonġu. X'ħad tkun qed tagħmel dwar id-deputat tiegħek Jason Azzopardi li issa ġie żvelat b'mod konkret li dan ma ddikjarax id-dħul tiegħu għal fini taħlas ta' taxxa. Bħala kap tal-Oppożizzjoni inti x'azzjoni konkreta ħadd tieħu? M'hemm ebda azzjoni aktar li għandi għalfejn ieħu. Wara din id-dikjarazzjoni m'għaddewx ħafna jiem milli qal din. Li jiena fejn rigwarda kull deputat f'dal każ Jason Azzopardi ħadd il-passi. Bernard Grech ipprova jagħti l-impressjoni li dejjem ħa azzjoni fil-konfront ta' Jason Azzopardi, iżda ir-realtà hi mod ieħor, hekk kif kien anki ddefendih fil-każ tal-Kamra Lussuża f'Tel Aviv li Jason Azzopardi ħamman tal-grupp tas-suspettat mandant fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja, Jorgen Fenek. Dakinhar Bernard Grech ħareġ on u għal Jason Azzopardi li kien qal li sospenda lilu nnifsu mill-grupp parlamentari f'dik meqjusa bħala mossa finta u imbagħad Bernard Grech reġa' daħħal baxbax lil Azzopardi fil-grupp parlamentari. Lil dak li għenu biex isir kap, Bernard Grech qed jibqa' jiddefendih b'kull mezz u jtenni li s-saga tat-taxxa ta' Jason Azzopardi, saga oħra simili għal tiegħu, hija każ magħluq. Ġifieri ħadibqa' ma tieħux Case closed. Case closed. Briga differenti mad-deputati tiegħek. Case closed.